Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Clint, tal-qajt l-istadina tiegħi. Kif insieħ billu? L-għonet, nisab grat li jistidetni għawek sajan. Nisab pozitiv, grat, entuzjast għal din intervista. Nam, ħasab dwar ummi għax għalli jom l-isptar. L-għola fejqat għalaj. L-lum il-bambini rittoħroċ. Immiwa, nisab sajjer tajjeb fil-recovery. Ma inti għandek storja naqa partikolari li mhux kulħadd jgħaddi minna, imma jistgħu jevitaw li jgħaddu minna, ngħidu hekk. Mid-drogi, ħanejdlek hekk, mid-drogi, sfortunatament hawn ħafna li għaddu. Issa relevanti jekk hux legali, illegali, ħana sieħu sostanzja x'anke alkohol, ħana narawha droga. Tgħidli aħna min aħna self-help groups li nibqgħu clean minn kollox. L-ammissu drink, l-ammissu joint, l-ammissu xejn. Mal-letterament l-ammissu xejn. Kif jgħatlek? Min jaqbad droga, u min xorta jaqbad ħafna ġeħola u l-em ġveri u tajdu xittajt, Clint. Għax di, għalla-qasjena ġejt muri li għahna l-feelings tana tantu ma' bija. Tant ma' nafu xinu ma' feeling, tifem li għaxi raġuni uħra meta tmissu sostanzi. Tibda tużom bħala mem l-arma tkun għawera. Isma l-lum imdejja, għammurni u sostanza. L-lum imdejja, għammurni u droga. Tibem. Jena kelli ħanut, iż-żurri, ġifjeri, u flaxija kont noqgħod nirranġa l-istoru hekk, u qbad nixrob minn hemmhekk għax kont niftaħ xi flux kull imbit. Bdejt wieħed ħa niftaħ flux kull imbit ħa. U mbagħad l-għada komplejt, u mbagħad minn wieħed ġew tnejn, tlieta, u bqajt sejjer mbagħad. Plus il-ħaxix. U tipo kont jietna fi stat gravi mbagħad meta kont qed nixrob bejjeb ħafna. U bas spiċċajt kont mort is-setqajn ħabba biex nara t-tifla. Proset, I'm proud of you. U spiċċajt tajt kollox għal 3 snin, issa ġeqba t-tempja bil-ħaxixa ġifieri. U dak ifisser li għad għandek uġieħ taħt. Ma bidi b'dawn. U maġieħ. Jien ma nifunzjonax minn għajra, b'eżempju ma narax television. Attenti minn għal-vettinek jena. Jena l-alkohol, meta bdejt l-alkohol. Bdejtu bħala pjaċir. L-ismok bdejtu bħala pjaċir, l-affarijiet l-għarajn bdejtu bħala pjaċir. Imma iż-żmien tul bħalma ta' finti jekk kont f'dak l-affarijiet. Iż-żmien waslek fażi li jekk ma tqumx tuża, ma tiffunzjonax. Issa relevanti kux drink jew droga, ma tiffunzjonax. Illum meta għas nejx jena, li qomt fil-ħodu, naf xerrit namel, m'għandix bżonni u xejn. Għanellek, kun hemm ġranet koroħa, ġifieri kolli ġranet fej. Impossibbli, kulħadd umanu. Imma jkolli ġranet fej nibkillum. Jien meta kont fl-arti, jien ma kontx nibki. Ma qas kont naf nibki, qas kont naf x'inhu feeling. Għal-ma tkellimna jenu inti għan barra. Kif għed tħossok? U għek. U għek, u għek feeling. Ma ta' konna sar. Ma kienux maħalmin il-ġenituri. Jek tibki għedlek tibkix. Mux jek jaw jek tikpin komplintik. Ma, għax kienu maħalminek, ġiveri, jaw kienu maħalminek. Mux nejt il-ġenituri zjenanz, il-ġenituri jridu l-għek il-ġitta d-dinja. Jaw jridu l-għek il-ġitta d-dinja. Mejwa kollox minn hemm jibdaw il-feelings.
Imma fem, per eżempju, jina mbagħad bl-ADHD, ma' klienti wkoll. Tipo dak iż-żmien ma tantx kien hawn awareness fuq għal ħaġa. Illum il-ġurnata naf li jiena l-ħaxixa meta mpejjeb patejni naqra l-emmolaw fi għal ħaġa. Jiena sirt naf li ADHD ta' 35. Lemma l-għalli ADHD. Tejt neħħażen li anka zemmjara. ADHD xini? Mort namla riċerka u l-għu lemmu, u vera. ADHD kbir, jena xkwazi kollox nirrata miegħu. Li fil-realtà l-ADHD jena konna zabħali kif għattajt inti. Konna xi ħaġa biex jikkalmani. Illum, għalissa, nieħu permla biex tikkalmani. Tim, tgħidli mhux xorta sustanza għal-permli. Imma miktuba minn tabib, preskritta minn tabib mhux kont għammon pejjeb sigaret. Għalek kalma. U kien jikkalmani. Xtant, kont ir-rejżjat maġġelli biex nimxi. Niġri. Laqqas kont naf nimxi. Il-verità. U bħala issa il-problema tkun il-whiplash sawa wara li tkun waqaft tkun il-whiplash imma mbagħad meta inti kif naqbad ngħidlek tasal f'punt li tgħid isma' ma rridx inħares lejn daw sawa. Però mbagħad ikun hemm ġranet kif qed inti li tkun ħażin, imma jien naf ikollok ikun hemm xi ħaġa li tirreplace ħabija jien naf b'xi hobby jew hekk biex tagħlina. Jien nista' ngħidlek qed nagħmel lum li qed jaħdem għalija. L-ewwel il-pjan tal-ġurnata. Li nimla minn fil-qoddu sa flaxija. Naħalli ħina għalija l mela. Nibda mill-mur nagħmel mixja bil-kelba fil-qoddu flaxija. Jiena nemmen balla. Mur nagħmel it-talb ma mhux il-knisja nitlob immur noqgħod nagħmlu bit-talb bil-disk illum. Mur fin-natura fil-qoddu nagħmel dawk it-tliet kwarti. Wara, għalissa mhux qed naħdem suppost għandi nibda next week. Wara, dejjem indaħħal xi ħaġa se jew ħammur l-isptar jew mmur bin-neighbor jew mort nara xi ħadd DDU jew nimla ġurnata. Għandi self-help groups jgħinuni ħafna. Ma nistax nagħti iżimhom għax huma anonimi. Li nista' ngħid dwarhom huma kollha nies bħali, kollha nies li għaddew minn ħafna, hemm min għaddar minni, hemm min għaddi inqas minni. Imma l-biċċa kbira kollha nirrelataw fid-difetti tal-karattru. Eżempju, nżamillek id-difetti tal-karattru. Inti tafhom id-difetti tiegħek tal-karattru? Żgur li nafu. Tafhom? Għalet. Jiena nibda nżammihom ma nafx. Imma llum naf id-difetti u naf it-tajjeb tiegħi. Naf is-sabiħ tal-karattru qed tifhem. U d-difetti naħdem fuqhom. U x'inti ġej clean tibda tgħid wow jien hekk tisma' jien bħalu dak. Jien kon naħseb li jien perfezzjonist. Meta dħalt il-programm, it-terapist qedlu jien perfezzjonist. Illum ngħidx perfezzjonist. Għax nagħmel żbalji kuljum. Ma tant tkun naħseb li nista' nagħmel kollox waħdi. Waħdi ma rrid għajnuna ma tħadd. U l-għajnuna importanti tiddependi fuq xi ħadd isma' kellek bżonn għalfejn. Jien ma nista' minn xejn. Jien qabel kont nuża maskla. Għal kull oġġett maskla biex neħħi dwejjaq, nidħak. Maskla minn jien, llum ma nużax maskla, llum ħossni kuntent. Għax bla maskla ma nista' minn xejn. Allura l-passat tiegħi hemm. Taħbi memx id-dana u tkun qed titħabbi kien nifsek fil-verità. Jiena open, bħalmenti open inti, ġifieri, inti kontra droga assolutament, issa llum il-ġurnata jiena naħseb waħda xejn naqgħod ieħor. Stanna jiena droga nħobba kollha. Jien kollox provajt. Milla sa żett jien kien ikolli menju u kont nixxi mill-menju. Serra moħħok bil-menju. U kull oġġett li konna raġit konna nipruvaħ, ġifieri. Issa hemm droga li ma toġobniex u droga. Imma droga nħobba xi neġd bid-droga ħajti. Tgħid allura llum il-ġurnata aktar llum nibża minnha, allura nefita. Għax naf li jekk nara. L-addiction tanti qawwija, la nerġa' naqa' żgur. Illum rajta żammejt sod, l-għada rajta żammejt sod. Tielet ġurnata rajta żammejt sod. Ma warra batata. U ma nafx hekk tagħmelhom xi arbatien għax jien ma nagħmilhomx. Diffiċli, li tara erba' darbiet. Diffiċli. Għax ġaddejt minnha diffiċli. Diffiċli. Jiena kont imur noħod tiegħu flaxijiet. Illum qed nefitaw ukoll ta' immur nimxi bil-kelba lejn post ieħor.
Għax ta' hemm droga barra fit-triq. Kullum kien ostja. Kullum kien. Kullum kien. Ġol mamudi, Mela, ġol restaurant. Kullum kien. Tħaltni u kappuċċino ġol restaurant, nara bniedem ta' jiraġ bil-borsa. Da' affarijiet tal-biza, da' ġol restaurant, jikollu l-est kienu. Droga ġilħa ġol restaurant. Droga ġo mamudi għu kolla, ta' ġiveri mux ħalli staġa bħat. U jena t-nejla, knara bniedem tiħu droga, u jgħot lemmek u jena għatlaw. Dik għacċa jistijaw, mirtiħu droga jistijaw għada. Ma jena, etnejx, minna droga. Li dik l-nqum u marriċ niddependi fuq oġġett. Li ma li ftaħtajni mandiġ bżonni u drink, mandiġ bżonni u droga, rilevanti xini. X-differenza? X-differenza kbira. Health wise u money wise u kolla. Il-flus, il-kok tit ammonti kbar. Allora ftit baħla flus. Ħaxiex fem, tit flus imma mhux daqshekk u servik iktar fit-tul. Imma s-saħħa mbagħad, s-saħħa repercussions fuqha. Mhux sfortunatament Malta qed nusaw droga bħala fejqan. Issa, jekk jiktibilek ta' b'mod, mek qed tieħu inti kemm trid, tiġi level kontroll ta'. Jien nejra dawk in-nies li għandhom kontroll jgħodlok darba f'xahar. Issa tgħidlix tieħu sigaret kuljum ta' ġajja bla kontroll. La tieħu kuljum qed tiddependi minn fuq droga. La biex titħak titib sigaret. Jien biex nitħak nitħak normali l-lum għaddi. Kolli ġurnata kontent u tħakt. Jekk bkejt. U kolli jena ġviri kien kważin. Ma niddajax. Jena ħarixxa droga l-għawt. Għax da forsi mux ewer da. Imma tant daw n-nies jiddependu minn daw l-affarijiet li għandhom uġieħu hekk u l-ewwel. L-isfortunat npoġġaw droga, ħasab mudi tal-kok, jista' jkollok 2 grammi kokaina. Puri. Personal use, sawa. Daw ġew 10 grammi. Imma ħaltin. Minnaw fid-droga, jaf x'in ngħid, għax minn 10 grammi ġew 10. Ara jiena nistaqsil, mi fejn nixxil-kokin. Ma hu kien legali biex nixxil-kok. Jiena mi fejn nixxija droga jien. Barra minn Malta hemm clinics. Esatt. Apposta fuq hekk. Jiena minna riċerka. U l-Olanda joħorġu l-kok inġo clinics. U għandhom sistema li raqsu 70% il-kok mit-triq. Imma dak li jkun qed ikun onest, u risma jien għandi problema nieħu l-kok. Ma qed tkun kważi pura. Naħseb kollha minqas ħarm reduction. Of course. Hemm minqas flus maħmuġin fit-triq. Mhux hekk. Is-Sanċek u Peppu u Enzu irrilevanti. Ma naħseb il-flus għal ħafna nies hija importanti iktar minn uliedhom. Żgur. Jiena il-flus bijaw Kristu. Sawa għandek tfal. Mhux hekk. Jiena għandek tfal ukoll. Tixtieq li tfal tiegħek jieħdu droga? Le, ma mill-esperjenza tiegħi u naħseb li taqbel miegħi inti jekk it-tfal tiegħi jieħdu drogi, ġifieri ħankun naf x'inhu ma tieħdu. Ġifieri nista' nilħaqnarhom. Nista' ngħidilha isma' pereżempju dik ja mhix tajba, fimt? Imma li rajtek hemm barret, daj pejjeb. Għax narak daħkan u hekk, la tgħidli int kontent. Ma jien nidel ma bejjebx. Jien inti qed li kif inti għedlek mhux ħażin, ġifieri. Mill-għajnejn kont narfek tagħmilna minn fuqina u għax jiena kont bħalek. Ġifieri jien meta nara bniedem għaddej fuq il-kokaina, ngħid kif inhom qaċċat. Kemm inħares lejha, aħseb wara ma li jkellimni. Però tiskanta min jieħu pereżempju minn pejjeb il-kok, mhux ħajmullok għal ħaxixa. Eżempju jiena pejjeb il-ħaxix u mhux ħamullok għal kok. Sostanza tibda l-lora. Inti meta tpejjeb joint, qed tieħu nnifsha u tpejjeb. Meta ġi tpejjeb il-kok, x'tpejjeb joint. Ma tibqax tpejjeb għax tant tiġi għall-ewwel tibda tużaħ biex tinżel minn droga mill-kok. U mbagħad ma jibqax Bizzajja ta' jkollok taqlib għal. Eżempju, per eżempju, jena għandi sħabi paypal coke sawa. Eżempju, jekk payp joint ħdejhom. Jisparixxu kollha. Ġibhom ħażin. Għax għaw minn id-dew. Għaw minn id-dew. Iktar. Dik hemm min tikkalma ħu minn tirrejża għal isma' ġifieri għaw minn taħdem minn jgħodlok sigaret u jibda jiġrisu mixnu.
Għax, eżempju, jinnaf, per eżempju, peress li l-ħaxixi għada naqrin as-gravi, għanajdu mux tajba, għanajdu as-gravi. Ija naturali. Ma xorti sostanza. Naħseb tkun tista' għax bdejt naħseb jen, forsi tkun tista' t-replacja l-addiction tal-kok. Għax naħseb hija as-ħarm. Jena. Ma tistax għal dik. Ma tistax tissolvi il-problema buħra. Ma tibqax tissadisfak. Sajan. Vejja ammont kbir. Ta' marwana ġveri ammont ma t-ċterġ ġajt għammu ammont kbir. T-tkellem ġveri. Biex tanfoq dak l-ammont. Għet. Naħakok. U t-ġini ras il-bicċa. Fil-bidu għandu għun namel ġurnata r-rejzat naqra. Mambat, t-żid, għadmu bizzajet. ġranet sħaħu 6 jem law metluf mid-dinja. Laqqas tafx għalulek, laqqas tafx kelmek dak, jak batlek x'dak, tintilef mid-dinja, metluf mid-dinja. Sajjem bil-kontra minn meta ma mpejb jaqqas nkun naf x'in nagħmel, nibda naħraq il-ħobs. Dax tmajt il-moħħok hekk. Le għamil 3 snin, men 3 snin, 3 snin wieqaf, 3 snin wieqaf, 3 snin għamil pudini fuq il-xogħol. Ġifieri jew ninsa l-ħobs fil-forn, jew ninsa nitfal għal-melħ, l-ħaġina. Għamil 3 snin clean? 3 snin ma. U xorta għadek ma tafx il-Felix tijak. Allura l-ġieħ jibqem. Sfortunatament, jen naf nies li għedem barra, ma xorta jgħadu drinki għu l-għolem. Minn kien fuq il-għok, xorta juża sustanza. Sakemm inti ma tmux tneħħi dak li hemm ġew, titkellem jekk kollok min jgħinek lajnuna, sibt fajla tappoġġak, ma tixrobx, żommok. Tgħidlu żommok xi ġifieri, għax inti waħdek ma tistax tagħmilha. Ma diffiċli. Żgur, mal-ewwel ġieħ. Għal-lanqas jiena, mal-ek nkolli l-ewwel ġieħ, tgħidla qatt ma għamilt. Tkellimna l-axħar darba, kietna ħażinna 15 grammi fil-ġimgħa. Mela ġifieri. Imma biex indarġu tiġi waħda ħażina. Bum, erġa' morem. Le, zammejtom ta' Zammejtom? Ejwa, zammejtom. Allum ikolli ġurnata ħażina għandi l-min inċempel jien. Isma' minn flok inċempel dealer, inċempel jgħidu l-sponsor. Nibatlu recording ismi jgħid ħażin hekk u hekk ma dejjem xejn, u dejjem jeni. Flaxiet immur 3 darbi f'ġimgħa 4 darbiet daw il-gruppi. Fej qatt xaħat kellu post fejn imur jitkellem u ħadd ma jiġġudikak. Mhux hekk propri. ħadd ma jitħak bik. Nies jibkom jgħak naġi li tagħhom bid-moħħ ġibna għajnejhom. Familja li. Huwa sabiħ li jkun hawn dal-komunitajiet hekk. U daw ma bxejn. Daw programm minn barra ngħidu l-għana. Tgħidli inti għamilt programm l-oasi. Għedlek ma jena da il-fejqana, mux ma fuqx. Saqqat fiha, mid-droga, tant hemm negattiva marra. Għanna nirkupraw. Imma da għadin t-zom il-bot. Jena qabel ma tkun bum noqgħod nifaq dar nagħmel 3 ijiem bum ċaw. 3 ijiem li kont nagħmel ma nħux xejn sustanzi, rabba ġurnata għandi bżonnu. Ma konx niflahom. Illum day 112. Clean and sober. U proud. Għandafna minn jisjedu l-isma. Sgur ma ċejn. Xkur dan tejt nirrispondi jom. Najdom jom. Jena kħanijom mux bijad nitnejjek. Labbik. Labdak. U laqqas bdak. Ġviri. Xtaqt nsaqsik ukoll. Jekk għax kellek esperjenzi paranormali. Jekk tista' tgħidha dik l-istorja li għad l-ewwel. Ara. F'paranoja kellha ħafna paranormali. Tħaddidna jum xe. Paranoja ġili rajdel konna raġel, konna nagħmel xi lejla nħares lejhek sejjer ikun ibsa, u mbagħad jisbaħ fil-għodu narrajdel tal-ġaketta ngħid ara. Paranormali minn dawn l-affarijiet kelli. Ma kont konxfuż kelli paranormal affarijiet niftakar darba konna mmorru naraw meta konna żgħar. Konna grupp rabtejn ġifieri minn ħajara daħin, ħajt waw fi xejn jitkellem. Konna mmorru nfittxu law taħt l-imdarba. Darbedin taħt l-imdina. U da la ziffarieħ ma kien hemm xejn. Għamil riħ f'daqqa waħda. Il-klip jisom qed jissawtu. U f'kien minnhom nisimgħu għajta twerżija u nħarsu kollha fuq naraw mara roża b'xahar isfar, mwiċċa ma jidherx,
maqtuha minn fuq il-ħadid fl-arja. U konna grupp ta' xi 16 jew 18 ruħ, ġifieri din ma ngħidix inbis. Kollha naħarbu niġru. Kellhom bżonn jikkummentaw fuq xi ħadd minnhom. Jiena nista' nittegjhom, ġifieri nista' nittegjhom kollha u ħadd ma jista' jmarini għax kollha rawh. Li tant konna f'dubi, bdejna ngħidu xi ma dik qed maqtuha mill-arja. Ma stax tkun fil-ħadid, laqqas qatt tista' tkun kif tista' tkun fuq ħadid. Lejla dik kienet biża' kbira li jiena kont nemmem dawn l-affarijiet. Ġifieri jiena. Għasti 16 ruħ f'daqqa rajtu. Xi 16 ruħ konna. U kollha bibtieq ġifieri. Dak dik Ma konniex ħara, għax li kont qed tkun ħara, għax meta kont nkun ħara kont rajt ħafna paranormals. La jiena jgħidu li meta tkun rajtu għax kont ħara, issa jien qatt m'għandu ngħid bihom jiena u tu meta tkun ħara, qatt ma rajt xejn. Le, ma konx tkun fil-paranoja, fil-paranoja kont nara ħafna affarijiet jiena. Għandajt ma xbizza dik xem, ngħidlek darba mill tlejna ħares lejden u nibżaw nitqattaw u baċċi żama fil-odra jgħid il-ġakket riflet. Mija. Mod interessanti, 16 ruħ. Daħlejt oġġetta u kanajdu jaff n-nies jgħidlhom miġnun. Imma darbijat fuq l-ħabarijiet u smajta. Għet ma ġratlu bħali da tifel. Konna nieħu droga. Ma nġuf motta. Konna nibda nieħu droga jien ġifieri irqadt il-lejl ma tgħidx konti li x-sittima ma ħejja ma xkiru. U jiena din, sa mhux ħajdilkom kellha xi għandha jew ġofija hekk. Imma dik kelmet nibillatin. Għamet bil-wefqa, leħen nbidel, ċisu ta' raġel. Il-kelba ħarbit li tiġri ġal-kamra. Dan bżajt, sejna l-alla kont nidajlu tal-li għetnejx. Jaħfir l-lum nidajlu. Għalfej tajni ġurnata għara, għalfej ma għatnix. Ma tan tlabt l-alla da għanar. Janka niftakar f'dak il-momenti, niftakar imbottajta b-sġu barra. Sammart il-bieb tal-penthouse, bil-biza li għalli. Uftit jem wara rajta. Għal nisma moroni għadu droga, tala li għatla jisla għasket taf xejn. Assja. Issa xkien jew le ma nafx jekk kienet xi droga li ġralek. Jekk kelli xi ħaġa fija jew ġara xi ħaġa. Imma jiena dak nar rajt xi ħaġa li ma kienx xi. Li leħna kwiet, ġiet leħna ta' raġel. Anke nitkellem fuq laqbad nirrada ġifieri. Ejja esperjenzajta, kont naħsibhom li jiġru fil-films dawn l-affarijiet. X'jafu l-films kont narhom dawn l-affarijiet. Ma jiġrat li live. U kont għandni nibda nieħu droga ġifieri. Laqqas kont il nofsi jew sija. Ma taħsib ma mbaġinajtiex inti. La ma mbaġinajtiex żgur. Astja. Ma mbaġinajtiex żgur anke l-kalba lura arbet tiġi sakret taħt is-soddaġa kamra. Twerwirt, sejna ma tantx dejjaquni affarijiet, tgħidlu ġifieri minn jeżaħ. Mela l-lum m'għandix għalfejn iġġiegħed ma nibża' ma' ħadd u kulħadd l-istess livell. Ma dak iż-żmien kont kieżaħ u ma kien iddejjaqna ħadd. Imma tifla daqshekk werwritni, werwritni. Ġifieri, ejja, paranormal. Jgħalija paranormali. Issa neġnejda. Ma kelli para xaġa, kemm ma naħseb ma jkollokx. Naħra taħti. Ma nafx biex xiex taħti, ma nistax ngħidlek imma. Mek nara xi del x'imkien. L-iktar darba li bżajt f'ħajti. Stillat ma ġilittu kont tiddejja jew ma xorta ma kontx bżajt, ma dakinhar bżajt. Bżajt li l-alla bdejn ngħidlu għallajni għallejni. Immaġa, hemmhekk fittex l-alla ġejt. Ma kellek xi sighting, inti? Ma dak kont fuq l-użu. Ma ġifieri, jekk kienx hemm UFOs jew le, għalhom unknown, ma nafx jgħidulhom bl-amment. Jew kont jgħid fl-użu, kont jgħid fil-tarazzin. Għamilt hekk u rajt jarba' tidwal. Poċċ żarek, daw x'inhu ma. Waqfu ġifieri. U ċewtnejn oħra. Għamlu ftit sekondi jgħek l-taliment 10 sekondi u sparixxew, s-sana ġnejlek. Jgħaf konti għaxħara mejjet u daw bdejt nimmaġinom. Imma dejli allura, sitti dwal, jew mux wieħed jew il-naf. Sef kienu xi aeroplani ta' daw qed jagħmlu trejn ta' nasa hekk. Ma jifqux l-aeroplani dik il-problema. Ma inti taf xaw fid-dinja. Drones siwa jifqu. Li tant daw ma kienux drones, daw jisom stilel kienu ġifieri ma kienux drones, żgur. Drones ma kienux żgur. Jekk ma kienx paranoja ta' moħħi qed tifhem x'dak kont fl-użu. Emmejwa, esperjenzajta.
Niftakar l-ex, t-tajt li t-mġnun. Seja vera mġnun. X'dak iżmien kont l-użu, ma. Ejju, wara kull taref, ma dak l-ħin. Lejn ġrat li wkoll. Mbagħad għamilt karriera fit-tarazzinek. Sorry, fit-tarazzin ħares il-fuq. Tħares il-fuq. Mela, karriera għamilt xahar nofs. Raqqas għalajt bit-tarazzin tal-Benhouse. Kultant niddaħħal il-fuq, nibda għagġu xi ħaġa. Ma nerġax immollem maġ dak budget nuża s-sama biex għandi droga. Ma da ħares ekra l-ex. Ne, jena rajt UFO, ġifiri, għonna xie 10 minuti, xlawa rajtu miexi naqrek, mbagħad waqaf u letteralment l-aħħar ftit klikja moħ il-mobile. Meta konna żgħar u ommi, fatti ommi tista' tikkonferma. Rajna xi ħaġa darba. Għaddek u mal-ġurnata, għadda l-istess waqaf u sparixxax. Letteralment. Sed ngħidlek kien xi ħaġa li għamilt d-dinja jew barra mid-dinja. U meta kien? U kelli xi 14 sena jew 13 sena. Kemm għandek żmien? 37. 37. Jisu mela le, mhux l-istess sena tiegħi. Għax jiena kelli 9 snin ħana l-10. Jena 36 għandi. Ma la taqsi, Vuol-diri mutanċ hemm differenza, ma le, qablek kont n-nisajri ġifieri u l-istess, n-nies jgħidu li jox kont tieħu l-imbarazz, inta 9 snin qed tieħu l-imbarazz. Mommi żgur ma kontx nieħu l-imbarazz kont għandna bdejt l-alkohol xi 13 40 għalli. Le, jien bdejt kmieni, jifhem. Ħaxix bdejt una kmieni jien. Ta' kemm bdejt wara? Ta' xi 13 hekk, 14. Jiena 50 għalli. 40 bdejt l-alkohol u 50 bdejt l-ħaxix. Ma dejjem bqajt għaddej konstant bijam ġili bħal ma tkellimna ħadd coke u ġili per eżempju permli assolutament ma missomx jena. Misma, constant. Mentix constant. Constant fis-sens u constant ta' kuljum. Ta' kuljum. Issa l-kwantità mhux importanti ma kuljum. Kuljum ma ftit konni qabel. Vera ftit. Per eżempju kont nara jew qabel nara xi film. Żgur, hekk tibda mhux hekk tibda żejjed. Qabel għax kont narah film. Minna jara ma konx nara. Kont norqod. Kont norqod, ma konx norqod minna jara. Ġifieri. Tfakkarni fija ġifieri. Mbagħad pereżempju, imma ta' kuljum kont nħu ġiex joints biex norqod nara film. Eżempju, mbagħad fil-weekend kont nara kbir. L-ewwel tibdi għal ħadd, jew is-sebt tgħid għal wieħed, u mbagħad tibda ddaħħalha kuljum. Mbagħad bajna sejrin. Imma mbagħad waqaft eżempju, waqaft minn ta' 21 sa 25 u mbagħad erġa' bdejta. Ma l-alkohol kien jatem? L-alkohol le. Kont tajt għal 5 snin? L-alkohol għal-weekends biss. Xorta kontu sostanza, xorta għana għu weekend rari ġifieri. Imma mbagħad jiena l-problema bdiet minn ta' 26 lem. Hemmhekk mbagħad. U x'ġara, kellek xi break kbir. Business marħazin, frodawni. Disfatti, taf kem kien ikolli disfatti f'ħajdi. Titlaq li tfajla u ekku, ħafna problemi. Ma tafx fisser dak? Ta' Kristu. Jena ma konċu nobli l-nifsi. Jena l-lum għad nobli l-nifsi. Jena mandiġ bżon tfajla l-issa. Jena kontent single. Xina għandi bżon l-rebelti għalli l-nifsi. Imma l-lum il-tant rridni l-rebelti għalli l-nifsi. Lek jena għandi persona u telqet. Jena ma nkissirx li l-nifsi. Allura, jek mux dik kun embora. Għeddi ġiġifiri. Mela mħabbek, mela għek għandha tkun, xinti għandek tħobli l-ek nifsek, u ma tħobbli ta' madwarek. Jek titlaq, għalla għalaq bibu jiftaħ 100, titlaq, good luck to her. U minn għandu jiġi għalik, ħajġi għadu. Jena kont tinfittixa minn nis, għas kon għamil ġimatejn u għaddi u nidġenna nestru. Relazzjoni ma l-għat nitkellimni bub, nitarras. La kondin kun nafxtiekol xtixrob la xejn. Jena għamilt erosijiet, jek tejdix kienet tħob tamil dik it-tfajla, ma għazdeja. La għali. Mux għan itkellem ċar. Satisfazzjon l-ewel, għattifem? All right, kelli relazzjoniet li mux għan konti nobba fil-realtà, per eżempju kelli relazzjoni li ħriġt minna u tħalt fora mill-ewwel li għamlet ftit xhur, sfortunatament kienet żgħira u jiena kont 22 sena. Kont inħobba għan, ġifieri ngħidlek li ma kontx inħobba nkun giddieb. Li tant kien ġejt l-ewwel battuħra mill-ewwel li ma rnexxietx ma ħadmitx. X'inti bżonnek bżonn il-healing period u relazzjoni.
Fikri għallek naqabżon break. Muxek. Break li jek weġġawk, ħat weġġa ħat dik t-tizbida, inti terġi t-rebelli għalek nifsek. Għat ma tajċans. Għarx l-għon li nas kbira, għalli ma ta' mit-missieri bħajtiela, law relazzjoni, dem law li zdem tfittax id-nies, dem tfittax il-kumpanija, l-għom pieċer n-kawadi. Li flej, dan Flash ma jmerik. L-għanet ma jmerik ħat, t-tienet ma lawx nisma li għaxjena l-ħazin jattirani. U mux li bis, l-ħazin jattirani ħat. Kulħat, Ma l-bnidem jaqbad jitkellem fuq bnidem, jien nidħol jistik xun, xup, baġ dak, allura. U wahdi, jinsom kontroll, tajd li ma nisma zommux, niprofa. Imma għadni bidu, għadni tifetti narom. U xurdan korreġi għed l-usma, għax ma tanġnu bieġi nitkellem fuq n-nis. Tanġnu bieġi nitkellem. Li għalli għadok difetti tal-għaratru kolla. Għalli għu bieġi ruħadellum. Mur kontent fin-natura, nishtet mal-art, nisidu jgħam meġnun. Ġena mezzatejn. Ek trajt il-program. Immorna mezzatejn ġan-natura, mixħut, relax. Ma konniex nismaw diski. Ma daqqa konna għadna nabu, daqqa, niktab xietra. U inti għawdex għamiltu l-program? Għawdex. Kif kienek bħala? Kalvarju l-għawis ġemat. Kalvarju mux il-program tqil. Għax, inti dan ma tkunx, l-għollet kif jien self-centered, għont kif nejt jien, il-King Baby nejdila l-image. Ma li tħallelu għalli ħal xkuba. Kon għabad li xkuba għanti xabba xkuba. Għara jimkun l-cleaner l-għu l-em għonit namel xejn ma għabad il-nis, ekkon spiċajdin. Dem nikmanda, għedda xina jgħidli. Għabad li xkuba. Laħda fil-għadu għom tsibtam jitolbu konti li ma nitlob minta 14 jien. Għax kont nammel li għalla ħat l-missieri. Ekkon nejt kont xalfalla laħad l-missieri l-lum nejt għal-rijat kontent fej għalla, missieri. Għedda mux posti men, għedda għet jitolbu law kalvarju law għalftit. Għalek wassal axar bħajt fal-kalvarju saħem tibda t-realizz isma. Jena dikt għad nisa men, jena dikt. Jena beknejt jen Clinton edikt. Għax jena minix edikt ta' droga bis. Kont ex-junkie. Mux edikt ex-junkie, x'tat kun droga li junkie għuna l-seli l-nifsi. Ma jen edikt. U proudly edikt. Għax jena knaqbad mal-ekel. L-lax kan għaf l-ħodu, ġurnata li bla namel. Ġurnata, jek namel sigaret ekstra, ġurnata mpejjeb. Jek naqbad mal-kafja, ġurnata li għal-kafja. Edik tal-kollox, kull ma mislob tal-PlayStation, lob tal-mobiles, mobile, social media. Ma l-lob tal-PlayStation tejt d-zommok naqalbot minn xie affarijiet oħra. Ma xorti addiction. Xort addiction ejwa. Jena ma ta' kont zaħir, niftakar dik l-addiction tal-PlayStation wasletni għal-abbuż. Għastjo. Għadveri, tant kont diffissat fuq il-PlayStation fuq l-lob nil-rgordi għal-għulem. Li wasletni għal-abbuż. L-lum nikkontrolla. Għetni l għand il-kalendarju tijek, norju l-ek tajd li enti miġnun jew take cigarette, eat snack, wash your teeth, take shower. Kollox bil-ħin kem għandhom. Issa jarra l-pjana, kolli ġranet li dim għamiltiex bista mort tal-ħara. Imma ma li nitfixkel mill-pjan, specialment il-social media, u n-nisa, tajd li ġiviri, jina għalek nifidhom l-messenger la u niprofa nifita kem niflaħ. Mux ma li narġi xteqlu, pum, neħel mal-mobile, X-ray. Allora nefitom l-lum ma tanċin kellem nis, literalment ftit. Specialment n-nis negattivi, tajd negattivi, mux għazzjena, ma mux għazzjena. Ma taf laħi waslu kħara affarijiet. Nefitom. Negative places, people and things. Jena kinti tiħu droga, mux ħana ġemijak, namlu lejl fl-imkien. Għax minna jomina għanaw. Xina dajef għal-droga, ġifri dajef. Dajef kont għaddu għanibqa. Xel nisma nis minn 22 sena klin. Li xorta, dajef, jara ta' t-salgol moħu jibat jiflipja. Meċek. La jena femni, kħu ma kienx ħabib tiħi Chris, il-ninja. Kħu ġifiri għatma mort, s-set ma kienx nuħu l-ewel pass. Imma u kien ħadni l-ewwel pass biex immur hemmhekk. U mbagħad spiċċajt ntihom il-pipi u hekk għamel 3 snin hemmhur. U tipo 3 snin clean xejn ma missejt, xejn.
Imma ma kienx Clint, Chris, għalija, l-ninja. Jena s-seta kienet għajnet l-ek samur. Ma s-seta ma rridx lajnuna jien. Ma għadimx għandi l-affarijiet għax kif tkellimna barra. Kien jgħid l-ġimgħa jagħtina l-pipi. Għax kont nagħmel. Kontu droga sebt, ħalli l-ġimgħa ta' wara. Kont inkun klin għax kienet id-dum 4 jiem marjata. Naf li l-karita s-sieħdu darbtej fil-ġimgħa. Jew jgħadu darba, jew bniet ma qalt li jgħadu darbtej fil-ġimgħa. Kont induri, kont nilab, għax ma konċ għadna l-est li njaf mid-droga. Tim l-lajnuna, kont immura s-session zwem kien jgħini, kont niftaħ qalbi u naqla l-istongwem. Ġuri, l-lajnuna anka min jgħaddi mid-droga. Kullata kollu bżon jitkellem da, anka minn għaddu minna, għax dollovju l-talment inkisru l-gullat. Tajt li għanna ma tkisru ġan, tkisru minn ġewa xkot jixxutjana. Kullat jużana għal-flus, minn għal xaħġa minn għad-droga. U da għallu xibda minn disfatti ta' mor kumpanija falliet l-ek la' u lem, nallum nejt, allura għallu jkunek, falliet, 30.000, erġibda, ir-rebelja. Għax taf li għak malli kolli disfatt, bum. Tixtaq qalbi. U laqqas jek inti t-wedni oġġett, il-moħħi nitimaw, nejdak mux ħajti u li. Għallu ġivjeri. Għax tantu għeduni niz, kemm il-mlex mill-program tantu għeduni affarijiet niz, u jena għantik ekku, jena għamil ekku, mux tuni, marret flus u materjal manċej. Imma jena għanajnek terġa tibda u jena ħat ma tani shaking. Minn jeni ta' imma minn u għadek il-kastelli fl-arja din. Jemma nitfaħon ġamu xjadni, kont qabel, mba konna nejtu għara dak imbasta għallek, u għara dak imbasta għallek. U jena profanija fita kolli u jgħad, xikultant għadden għamila. Isma' nġinejnek. U ma laħħax. Ullum nejt ħalli prova, jek ma ndaħalix fil-pjan, nejt ma nistax. Il-problema li saret jena, per eżempju, ma xin l-affarijiet, t-semmi xi mwiet, per eżempju, tfana nejdala, mmurru ximkienu mbot ma laħħax. Għalla traffic problema ta' Kristu. Dik waħda minnom. Jena naf. Stress ta' d-dur. Li biex immur l-isplar. Jekk ikun fid-disa ta' flodu, rrit nitla fid-meqsin kwart. Għax tgħod l-ħin. Nipjana anka l-wejt il-ġifieri, nipjana kemm għandhom sejjer. Sar il-problema, daqs naqra l-gżira u biex tmur mill-ħallora titsija men. Ejju, sfortunatament. Għalek hemm ħabbu għawdex. Għalek hemm ħabbu għawdex qed jinbidel ukoll. Ejju, il-bini kibar ħafna. Efhem li bżonn już. X'msux li mhux bżonn już imma għand kibra f'daqqa minn dil-island li tisbita kbira għani għadda. Tisbita kbira ġejja n-nizadu mux għawir imma jalla ma tkun għata ġina ma rrid il-ġit l-Malta. Ma toġġet taġlu. Il-faqqa ta' għax ġbittu għafna f'daqqa. U da t-weġġana jena kalli naqasak għandi feeling s-sazmini tina barir jaf nkun zbaljat. Għax immot li tibbuqqa l-ekonomija fuq ħaġa wahda. Għala jena għalija Malta bbażata fuq il-bini u fuq droga. True story. Tajt li fuq droga ġivjeri. Xed nejdlek li l-Ministri tibijaw droga, kif ġir bambin. Issimma jew flus, jew droga, jew xaħġa hemm. Għax dan għalli ġinejdlek, jekk jena jista' jkolli 10 gramem personal use li jiġu 10 gramem. Jenna ġansaqsi minn fejn ixxi għal-kok. Tistaw tajdu li minn fejn mun ixxi l-kok, minn fejn ixxi l-ismek jien, xi irrid nixxi. Għadda għadda l-mura għal kontra liġi li. Ma uħatti biħħamal ma u l-smok. Għat naqblu. Għame fejn xejn. Tkun hemm awareness iktar tal-ħaġa. U li tkun hemm clinics apposta fejn daw in-nies. Hemm l-Olanda l-Interpol ħatmu ħer mill-Interpol fid-dinja żgur. Kieku semgħu mill-Karmenu mifsud Bonnici jenna xi 40 sena bil-ħaxixa legali għaw Malta u jisna l-Olanda ma kullħat ikun kollox ikun kontrollat għawek. Mux berba pjan. Għaw bil-ġonna, għanna ġonna, naħliflek, ġonna. S-sawan huma relevanti imma ġonon ta' pjanti għaw. U anke ta' diġotri xammom ġonon. Il-wedek serer. Jirrajt, ġveri. Għak tinżel il-marsi sak mort Texas, ta' Texas. Kostja? Għatmux jemmen, għax jek kon tixbet tixbet zgur. Jenna għamlejt msija kan nista l-marsa.
Min jiex hemm u ma jmiss ma' droga. Jien laqqas naħdem minn hemm nifetaħ. Qaqqas qatt ħallet ma xtitħol hemm naqasgur. Texas. Mhux għan nies tal-kuluri u hekk, ġifieri għax jiena kulħadd l-istess fid-dinja. Ma tant hemm droga. Ma tantx ikun nista' nitkellem fuq dal-affarijiet għax tittoqgħod attent, ma tant hemm droga. Jien nista' ngħid, issa minn kien eċempel huwa rilevanti. Ma jekk kont nkun ma' bniedem, nisimgħu hello, kwartu għal ejġu ħdejkom. Naħħu li għandhom tneħħu. U kwartu għal ejġu ħdejna. U ma jsibu xejn. Astja. Tant hija relaxi droga u Malta, kulħadd jappoġġja, kulħadd. Issa smajt lill-Ministru jitkellem qal għax il-nazzjonalisti qablu ma' riforma. Tara vjara dal-pajjiż kemm hu tad-dak. Issa qablu xi ma nafx jiena nitkellem fuq il-kien tal-Ministru. Daw l-ewwel ħarġu jitkellmu kontra droga, mbagħad taqbel magħha kif tista' timxi fil-pajjiż. Jew għandek aġenda jew m'għandekx. Irid ikollok one way fil-ħajja. Issa hemm m'hemmx Labor u n-nazzjonalisti jiena uliedi. Jien nitkellem għal uliedi. Kif tista' tiġġieled oġġett u mbagħad toħroġ tappoġġjah. Jew vera kollox flusaw fid-dinja. True story. Skonċ qal il-Ministru dejjem. Ma tagħmilx sens il-ħaġa. Ma tagħmel sens. Jekk inti ħriġ tal-kontra droga ma tistax tappoġġja. Sax taqbel ma' riforma. Xel l-ammonti ma jagħmlux sens. Mela allura rajt. Inti għandek 301 permli fuq hekk għax bħalissa 300 tal-permli. U jien 300. Mela jiena ħadħol program għax jien user u inti ħadmur il-ħabs. Għax għandek permli żjed. Stajja, x'għandek 3 euro u 4 euro extra fuq hekk. Jagħmlu sens il-numbers. Ma jagħmlux sens. Jew jien għandi kan niskellmu fuq il-kilo coke li tagħna. Mhux il-200 gramma pura kilo coke. Ma jien għandi kilo u inti għandek kilo u 10 gram hemm. Sawa. Għandek naf let's say 500 extra fuq 500 euro. Ent mar il-ħabs. Mor da' 25 sena jenu mor nagħmel sena nofs program. It-tnejn users jienu int. Sawa, x-tnejn jgħidu l-coke. Ma tagħmilx sens. Tablu. Le, ma tagħmilx ħafna sens. Da tgħidilhom isma' daħlu kemm tridu. Drement li ma ħadd li min ibill il-coke lili. U jien għandi personal use li jista' jkolli 10 gram hemm, mhux 10 gram hemm għax Malta. Jien da li qed jgħid li id-droga u Malta ssiba kull imkien. Ekku. Ekku ssiba kull imkien. Il-coke kull fejn tħarsa l-coke. Jien għal-mosta, jekk mhux ta' ġo triq ta' wara għandix il-coke. Jien ma nafx kif għadhom qatt m'għamlu test tal-ilma biex jaraw kemm hemm coke fis-sistema tal-ilma u Malta, fid-drenaġġ. Għax pereżempju barra Malta. Saret hija u l-ammonti? Minix ċert. Minti ċert Mirko? Saret? Jidirli li U għall-ostja. Il-Kolumbja tant kemm hemm coke fl-Ixmajer. L-ħut jisibu traces tal-coke. Għalhekk. Ara jien nemmen. Aħna konna l-ewwel pajjiż li legalizzajna il-marwana, jiena ġenejdlek m'għandix hekk kontrija. U jien nemmen li aħna konna l-ewwel pajjiż li legalizzaw il-coke fid-dinja. Jien naħseb kieku nkunu għamilna l-ikbar kazzata. Issa mhux bħalma għamlu l-Olanda daħluha. L-Olanda naħseb jiena kif fimtu jiena l-biċċa. Qed isiru jafu iktar minn huma l-users. Għax dawet imorru preskritti għand in-nies. Mhux hekk. Ovvjament. Irħas. Qed Iktar clean. Pura, mhux pura 100%, ma tkunx Tkun pura. iktar clean, hu. Tkun 85%. Mhux 20% jew 22 jew imbarazz. Anki 8 l-aħħar darba bdejt naqra Jifqawlek kulħadd ma tarġi sem da moħħu u ta' mnieħrek. 18, 16, mhux kont kemm ħaltula. L-aħħar darba bdejt naqra li pereżempju pajjiżi Afrikani il-coke 8% ta' salem. 8%. 8%. Għawja fġil, l-ismek anki traċċi tal-ħamrija jkun fiha. Li jihdu daw. Imbarazz tal-lejt. Lejla għizom iktar tiegħu imbarazz, ġveri. Għadhom għas jafu x'imbarazz tiegħu u magic mix u għommi u mil-pejja p'ammonja u karbonara u l-għolem tal-biza. L-ammu. Tal-biza. Ta' jizmin konnejt ammonja tal-biza, kun tafx tagħmel l-ammonja. Ġol polmun, jek bil-pompi kon
Darba tħalt l-isptar. Bla nifsin, bla nifs, għamilt 5 jiem l-isptar. X'ma li tħoġ bla nifs? Dak l-imbarazz kollu. Imbarazzu. Il-messaġġ tiegħek Clint. Għal nistem barra. Għal min jieħu droga. Għal min jieħu għal min qed jaspira biex jieħu. Jekk għandek ma bdejx droga, u għandek xi uġġa moħbi, nissuġġerilek li tmur titkellmu. Issa, kif qed, jekk tittieħu droga inti morħuda, irrelevanti, jekk ngħidlek xi jew ċikku jew Peppu biex toħodiex għax inti ġorta ħad tagħmel li trid jiena kont nagħmel li rrid. Imma f'tul iż-żmien ħadd tiġi tiddependi mis-sustanza. Irrelevanti jekk inġa dik jew le. Xorta tkun tiddependi minnha, xorta ma l-ewwel ħarġa tittuħu sustanza, ma l-ewwel dik tittuħu sustanza. Issa sustanza u alkohol, joint, u żmien ftit ħajġibek tiddependi biss minnha. Tuża biex tgħix. Naqblu? Naqblu. Tuża biex tgħix. Tkisser il-familji. Tkisser il-familji, tkisser il-kulatu. Problemi mkwit. Pulizija, sptarijiet għandna l-isptarijiet mifwajn. U tkun taf kemm imutu nies bid-droga. Da ma jmutux għax ma d-OD, għax dawk jgħux li ma d-OD. Kemm imutu qabżu, sparaw l-ġuġin, sawat l-mara, daw kollha jkunu ma droga, daw n-nies daw, serq, daw kollha jkunu fi droga. L-isptar jridu jitkellmu. Grazzi Mirko. Mirko t-najatlek. Mirko, Għacċataqa. Grazzi Clint. Grazzi Sajan. Nirringrazzja għalbi ta' dan. Iktar il-qoddim. Bil-qalb kollha, bil-qalb kollha. Thank you, brother.